Fi spazju ta' 24 sija l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Grech fallew la żewġ spins permezz ta' stqarrijiet li giddbu l-argumenti tal-Oppożizzjoni. Wara li bejn il-Ħadd u t-Tnejn l-Oppożizzjoni penġiet sitwazzjoni li x-xandir nazzjonali jaqbad u jkeċċi l-preżentaturi tal-programmi u kumpanija privata tal-midja ċarat li dan mhux minnu, issa kien imiss it-tliet imħallfin li kienu fuq il-bord tal-inkjesta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li jgiddbu lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Jason Azzopardi li kien wieħed mid-deputati tal-Blue Heroes u viċin l-Aqda Repubblika li tħalla jitkellem fid-dibattitu parlamentari tal-ġimgħa filgħodu dwar ir-rapport tal-inkjesta, akkuża lill gvern li ma ppubblikax ir-rapport sħiħ tal-inkjesta. Jgiddeb. Laqqas għandu id-deċenza jkun lejali ma' dil-Kamra u l-poplu jgħid li r-rapport li ppubblika l-bieraħ u li tejbilja llum fil-mejda tal-Kamra mhuwiex ir-rapport sħiħ li kellu jkun ippubblikat. Madankollu fi stqarrija uffiċjali mibgħuta lill-midja tlieta wara nofsinhar, il-bord tal-inkjesta ċara li kien hu li biżvista naqas li ppubblika 3 paġni u mhux il-Gvern li permezz tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru ppubblika r-rapport tal-inkjesta ftit ta' sigħat wara li rċevih. Il-bord sostna li milli jidher dawn il-paġni neqsin spiċċaw moħbija bit-titlu li segwew. Tenna li din kienet biss kwistjoni teknika u ma kienitx intenzjonata. Il-bord temm jgħid li se jara li din il-kwistjoni tkun solvuta billi jintbagħtu kopji ġodda lil dawk konċernati.